Redu wasal il-ħina l-buskuttinija ħor nittama li tinsabu tajbin u nittama li se tibqaw miegħi flimkien mal-mistieden li għandi illum, mistieden interessanti ħafna, taraw waqt il-programm tagħna Kalamita. L-idolu tiegħi huwa ħadd iktar ħlief Buddy Holly. 3 jiem qabel ma tlaqt lejla sa jien ntqajt mal-mara. Jien ma tismanix ngħid kontra Malta. Tħobba. Is-siġirat. Il-Malta jien inħobba wisq. Issa toqgħodux tgħidulu għax qegħdin jisparaw għall safar, allura min qed imur għall-pexxi spat. Qed joqtol il-ħut. U aħna ma rridux niklu. U aħna ma rridux niklu u jien ma rridx indoq id-diski u għajja fġieħ il-qaddisin. Mela, aħna wasalna fit-tmiem 40 minuta taru. Biss ħbieb. Nirringrazzjak. Għattant kif tħabbat fuq dil-mejda. Biss ħbieb. Għax Emerson tgħid x'għamlilna. Biss ħbieb. Nirringrazzjak lilek, Alfred. Nirringrazzja lil George, Alfred. George. Ħadali. Nirringrazzjak George. George ta' donuts biex tismin nisew. U nirringrazzja lil il-Ivan u Emerson. Emerson. Titniżel is-soffa biex tajdu. Emerson. Isem sami. Ħafna. Biss ħbieb, bħalma dejjem nispiċċaj. Nibqgħu saqajna mal-art. Għax long live rock and roll.